Bonġu Sinjuri, nilqawkom għal darbohra għall-għażla tas Subien darba Year 1. Inroddu salib ħalli nitolbu l-mulejjejna f'dak li ħankunu qegħdin nagħmlu. Fl-isem tal-Missieru tal-Iben u tal-Ispiritu Santu. Amen. Illum il-Knisja tagħmel il-festa ta' San George Preka, Malti bħalna illi għamel minn kollox biex iwassal il-Vanġelu. U taqbel ħafna ma dak li naqraw fil-Vanġelu tal-Qudiesa tal-lum. Morru fid-dinja kollha xandru l-Evanġelu lil-ħolqien kollu. Ekkej nitolbu lil-mulej ħalli bħalma kellu il-ħeġġa dan ir-raġel biex iwassal il-Vanġelu tiegħu lil-dinja kollha. Hekk aħna wkoll ikollna din il-ħeġġa li il-dawn it-tfal waslulhom l-aktar ħaġa għażiża li għandna, il-persuna ta' Ġesu. Missierna li inti fis-smewwiet jitqaddes ismek, tiġi salbnatek, ikun titint kif is-sema hekk hawn fl-art, ħobżna ta' kuljum magħtina llum, aħfrilna dnubietna bħalma naħfru l-minuħati għalina, iddaħħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni. Amen. Bl-isem tal-Missieru tal-Iben u tal-Ispiritu Santu. Amen. Nistgħu nibdew billi ngħaddu għall-ewwel persuna. Bħalissa jkunu qegħdin iċemplu mill-uffiċċju ta' biex inkunu nistgħu nisimgħu il-persuni xi jkunu ser jażlu bħala skola. Sinjura Bonid, bonġu, għajdinna fejn tixtieq tagħżel jekk jogħġbok. St. Paul's Missionary College. Ngħaddu issa t-tieni persuna, il-mama ta' Benjamin Camilleri. Sinjura Camilleri, bonġu, fejn tixtieq tagħżel jekk jogħġbok is-seminarju. Tielet persuna, il-mama ta' Mason Baldacchino. Sinjura Baldacchino, bonġu, fejn tixtieq tagħżel skola jekk jogħġbok? St. Benil's. Ngħaddu issa l-mama ta' Miguel Borch. Sinjura Borch, bonġu, fejn tixtieq tagħżel bħala skola jekk jogħġbok?
St. Paul's Missionary College. All right, grazzi Sinjura. Dilkom ukoll. Naddu issa l-ġenituri tal-Luigi Formosa. Sinjura Formosa, bonġu. Fejn tixtieq tażel bħala skola jekk jogħġbok? Is-seminarju. Grazzi, ġurnata tajba, Sinjura. Same to you. Naddu issa l-mama jew il-papa ta' Jamie u Jordan Gatt, tewmin. Sinjura Gatt, bonġu. Sinjura Gatt, bonġu. Fejn tixtieq bħala skola jekk jogħġbok? Della Sar College. Tajjeb, Sinjura. Ġurnata tajba. Il-ġenituri ta' Benjamin, Zara Diakono. Fil-frattemp il-qari tal-lum l-ewwel qari qisu kien miktub għall-għażla tal-Iskejjel għaliex jippreparana ħafna għal dak li għandu x'jaqsam mal-binja tal-karattru. Bin Sirak illi kiteb l-ewwel qari jiftaħ il-qari tal-lum bil-kelmiet min ħares il-liġi jeleb il-ġibdiet imma l-biża' tal-mulej wassal għall-erf sħiħ. U hija dik li f'dawn il-11 sena dawn it-tfal li ħajkunu qegħdin jidħlu fl-Iskejjel tal-Knisja ħajkunu qegħdin iwa. All right, tajjeb, mela ħajġibulna l-mobile għaliex is-Sinjura Sara Diakono se tkun qiegħda tkellimna minn fuq il-mobile. Bonġu, Sinjura Sara Diakono. Yes. Fejn tixtieq tażel bħala skola jekk jogħġbok? St. Paul's Missionary College. Grazzi, Sinjura. St. Paul's Missionary College għas-Sinjura. Tajjeb, mela, kont qed ngħidilkom illi
f'dawn il-11 sena li l-istudenti ikunu magħna, hekk ħajkunu qegħdin jieħdu binja tal-karattru imsejsa fuq dak it-twemmin illi temmen fih il-Knisja tagħna, ġifieri illi aħna nħarsu lejn kif edna fil-bidu lejn dan il-persuna li huwa Ġesu illi ridna mmorru nxandru lid-dinja kollha. Ekku dan nagħmluh b'mod sħiħ illi il-persuna ta' Ġesu tispiċċa persuna ħajja illi aħna illi nisimgħu fuqha nkunu nistgħu nirrelataw magħha, illi aħna jkollna l-istess valuri li kellu Ġesu, il-valuri li jilqgħu l-oħrajn, il-valuri li jsaħħu il-komunità, il-valuri li jgħinu il-persuni biex ikunu persuni jisbaħ. Hekk imbagħad ikompli ma jitgħallimx minn m'għandu xaqal illi kattar l-imrar. Allura qisu illi il-persuni li ħajkunu qegħdin. Sinjura Mifsud, bonġu, fejn tixtieq tagħżel bħala skola? Seminarju, grazzi Sinjura, il-ġurnata tajba. Nistennew issa l-ġenituri ta' Jack Vassallo. Signora Vassallo, bonġu. Fejn tixtieq? Tajjeb, Signora, grazzi. Ġurnata tajba. Il-ġenituri ta' Kien Saħan. Signora Saħan, bonġu. Fejn si tixtieq tagħżel jekk jogħġbok? No choice. Okay, thank you. Good day. Naddu għas-Sinjuri Bonanno issa. Okay, bonġu Signora Bonanno. Good morning, fejn tixtieq tagħżel bħala skola jekk jogħġbok? Della Sal College, all right. Grazzi, ġurnata tajba, Signora. Bye bye. Is-Sinjuri ta' Jeremy Tit. Konna qegħdin ngħidu li Sinjura Għaxerta Teħ, bonġu. Good morning. Fejn tixtieq tagħżel bħala skola jekk jogħġbok?
Where would you like to choose as a school? St. Francis in Sida. Thank you. Naddu issa l-ġenituri ta' Zekeri Zammit. Bonġu, Mr. Zammit. Bonġu, fejn tixtieq tażel għal Zekeri jekk jogħġbok? Dela sal, grazzi, Sinjur. Il-ġurnata tajba. Bye bye. Konna qegħdin ngħidu minn ma jitallimx dak li ma għandux għalhekk u allura dak li ser inkunu qegħdin nagħmlu anke dawn it-tfal li ħajkunu qegħdin magħna li aħna ngħinuhom jikbru f'dan il-għaqal, l-għaqal mhux biss li toqgħod bravu, imma l-għaqal li tisma', l-għaqal li jgħinek li tarbel dak li jkun qiegħed jiġri. Dik li bl-Ingliż ngħidula critical thinking, illi ħajjejna biex allura mbagħad inkunu nistgħu narfu id-deċiżjonijiet li ħanna jieħdu il-min ser jaffettwaw. Bonġu, Sinjura Burġo. Grazzi, Sinjura. U jekk wieħed ma jarafx il-konsegwenzi li jkun qiegħed iġorr kif se jorqtu lill-oħrajn, dan ikattar l-imrar jekk jgħidilna b'insirak. U allura ejja ngħinu lil dawn it-tfal li ikunu persuni integri li jistgħu jiddeċiedu tajjeb skont prinċipji illi ħajkunu qegħdin jitalmu minn dawn l-iskejjel illi jarfu il-prinċipji ta' Ġesu u jħadnuhom f'dak li nkunu qegħdin ngħixu fih fil-ħajja ta' kuljum. All right. Signori Karwana. Bonġu, Signora Karwana, fejn tixtieq tażel bħala skola? Dela sal, grazzi, Signora. Ġurnata tajba. Bye bye. Naddu issa l-ġenituri ta' Aiden James Pizzani. Sur Pizzani, bonġu. Fejn tixtieq bħala skola? No choice, grazzi Sinjur, ġurnata tajba. Ciao, ciao. Signori Vassallo. Bonġu, Signora Vassallo.
Fejn tixtieq tażel bħala skola jekk jogħġbok? Is-seminarju, grazzi Sinjura, ġurnata tajba. Sinjuri Gafa. Bonġu Sinjura Gafa. Fejn tixtieq tażel bħala skola jekk jogħġbok? Is-seminarju. Grazzi Sinjura, ġurnata tajba. Bonġu Sinjura Bonnici. Fejn tixtieq tażel bħala skola? Seminarju, grazzi Sinjura. Ġurnata tajba. Sinjuri Grima. Bonġu Sur Grima, fejn tixtieq bħala skola? Dela sal, grazzi Sinjur, il-ġurnata tajba. Lilek ukoll, bye bye. Bonġu Sinjura Kanwana, fejn tixtieq tażel bħala skola jekk jogħġbok? St. Paul's Missionary, grazzi Sinjura, ġurnata tajba. Bye bye. Naddu issa għal ġenituri ta' Luka Rakic. Bonġu Sinjura Rakic. Good. Fejn tixtieq jekk jogħġbok iwa? Is-seminarju, grazzi Sinjura, l-ġurnata tajba. Ġurnata tajba. Sinjuri Kassar. Bonġu Sinjura Kassar. SPMC, grazzi Sinjura, l-ġurnata tajba. Signori De Emanuele.
Bonġu, Signora De Manuele. Signora De Manuele, bonġu. Fejn tixtieq tażel bħala skola jekk jogħġbok? Is-seminarju, grazzi, Sinjura, il-ġurnata tajba. Grazzi. Sinjura Kallejja, bonġu. Fejn tixtieq tażel bħala skola jekk jogħġbok? St. Paul's Missionary College, grazzi, ġurnata tajba. Bye bye. Jgħidilna wkoll bin Sirak li t-tagħlim tal-għaref jikber bħall-arar u twissija tiegħu bħal-għajn ta' il-maġieri. Hekk kemm hu sabiħ li tisma' kif ħajjejt iktar il-qudiem tisma' l-kliem tal-għaref għaliex jagħtik ispirazzjoni għall-ħajja, jagħtik sens fil-ħajja, jgħinek ħalli tikber. Hekk ejja nitolbu illi dawn it-tfal. Sinjura Borġ Grek, bonġu. Fejn tixtieq tażel bħala skola jekk jogħġbok? De La Salle College, grazzi. Lilek ukoll. Is-sabiħ tal-erf li jgħinek li tibqa' tikber, li tibqa' tiskopri, illa tibqa' tgħin il-dawk ta' madwarek. Kemm hu sabiħ li l-dawn it-tfal nrawmulhom dawn il-valuri fil-karattru tagħhom, il-tfittxija tal-erf, it-tfittxija li jgħinu lill-oħrajn, it-tfittxija li jkunu persuni illi dak li qed jagħmlu ħal-ġid. Bonġu, Sinjura Muscat. Fejn tixtieq tażel bħala skola jekk jogħġbok? St. Paul's Missionary College għal Ġejmi Muscat. All right, grazzi, Sinjura. Ġurnata tajba. Bye bye. Naddu issa l-ġenituri ta' Ben Għaxaq. Bonġu, Sinjura Għaxaq. Fejn tixtieq bħala skola jekk jogħġbok? Is-seminarju, grazzi, Sinjura. Naddu issa number 29, il-ġenituri ta' Kane Muscat. Bonġu, Sinjura Muscat. Grazzi, il-ġurnata tajba, Sinjura. Is-seminarju għażlet is-Sinjura. U ngħaddu issa għal ġenituri ta' Dylan Dalli. Okay. Good morning, Mrs. Dalli. Where would you like to choose as a school? De La Salle, thank you. Good day. De La Salle College, għal Dylan. Naddu issa l-ġenituri ta' Nejd Buttigieg.
Bonġu Sinjura Butiġieċ. Fejn tixtieq tażar għal ngħid jekk jogħġbok? St. Paul's Missionary College, grazzi Sinjura, ġurnata tajba. Bye bye. Naddu issa l-ġenituri ta' Gian Bonello, number 32. Bonġu Sinjura Bonello. Fejn tixtieq tażel bħala skola jekk jogħġbok? Grazzi Sinjura, il-ġurnata tajba. Is-Sinjura għażlet St. Paul's Missionary College u ngħaddu issa għal ġenituri tal-Jiem Paċ, number 33. Bonġu Sinjura Paċ. Fejn tixtieq konferma s-seminarju, grazzi Sinjura, il-ġurnata tajba. Ġew, ċaw, ċaw. Naddu issa l-ġenituri ta' Ethan Karwana, number 34. Bonġu Sinjura Karwana. Fejn tixtieq tażar għal Ethan jekk jogħġbok? Della Sar College, grazzi Sinjura, l-ġurnata tajba. Bye bye. Naddu issa s-Sinjuri Attar ta' Ġus, il-ġenituri ta' Nolan. Bonġu Sinjura Attar ta' Ġus. Fejn tixtieq tażar għal Nolan jekk jogħġbok? Della Sar College, grazzi Sinjura, ġurnata tajba. Bye bye. Sinjuri Mikallef, il-ġenituri ta' Jamie, number 36, mir-rank order. Bonġu Sinjura Mikallef. Fejn tixtieq tażel skola għal Jamie jekk jogħġbok? Is-seminarju, grazzi Sinjura, il-ġurnata tajba. Bye bye. Is-Sinjuri Paċ, il-ġenituri ta' Alessandro. Bonġu Sinjura Paċ. Seminarju, grazzi Sinjura, il-ġurnata tajba. Lilek ukoll. Sinjuri Biggeni issa, il-ġenituri ta' Kaj. Bonġu Sinjura Biggeni. Sinjura Biggeni, bonġu. St. Paul's Missionary College, grazzi Sinjura, il-ġurnata tajba. Bye bye. Naddu issa l-ġenituri ta' Ben Mikallef.
Bonġu Sinjura Mikallef. Fejn tixtieq tażel bħala skola jekk jogħġbok? Della Salle College, grazzi Sinjura, il-ġurnata tajba. Bye bye. Naddu issa għal rank order 40, is-Sinjuri Buzuttil, il-ġenituri ta' Luka, u naraw fejn ser ikunu qegħdin jażlu. Hija xi ħaġa sabiħa li xi tħares lejn dak li huma l-iskejjel u dak li jgħidu fuqhom l-iskejjel, kollha kemm huma fl-ewwel ftit paragrafi jitkellmu fuq din il-laqgħa ta' tfal ma' Ġesu. Għaliex fl-aħħar mill-aħħar dik hija l-mixja li fl-iskejjel tagħna t-tfal iridu jagħmlu li jsiru jafu il-persuna ta' Ġesu. Ekku minn lentijiet differenti, minn punto di vista differenti, kollha kemm aħna fl-iskejjel nipprovaw inwasslu valuri differenti li Bonġu Mrs. Baldacchino fejn tixtiequ tażlu jekk jogħġbok. St. Paul's Missionary College, grazzi Sinjura. Sinjura Fenek, bonġu, fejn tixtieq tażel bħala skola jekk jogħġbok? No choice, grazzi Sinjura, ġurnata tajba. Tajjeb, alright, mela qed jgħidu li r-reġija li tellaw issa ta' Luka Buzuttil għaliex ma kinux laħqu tellawha hija Della Salle College tam. Luka Buzuttil, rank number 40, index number 4003, Della Salle College. Naddu issa l-ġenituri ta' Liam Gollajmir. Bonġu Sur Gollajmir. Fejn tixtiequ bħala skola jekk jogħġbok? Is-seminarju, grazzi Sinjur, il-ġurnata tajba. Tajjeb naddu issa għall-ġenituri ta' Sur Galja, bonġu. Fejn tixtieq bħala skola jekk jogħġbok? Is-seminarju, grazzi Sinjur, il-ġurnata tajba. Bye bye. Naddu issa Sinjuri Xkembri Karwana, il-ġenituri ta' Luke, rank number 45. Sinjura Xkembri Karwana, bonġu. Fejn tixtieq bħala skola jekk jogħġbok? St. Paul's Missionary College, għalluk, grazzi Sinjura l-ġurnata tajba. Bye bye. Is-Sinjuri Saliba, il-ġenituri ta' Julian Saliba.
Iva. All right, okay. All right, mela ġenituri ħan nispjegawlkom ftit kien ġara tal-rank 40 ta' ir-rank 40 ma stajniex naqbduha biex idaħluha fl-istudio imma konna qbadnija fuq il-mobile u biex tidher trasparenza kollha ħajkunu qegħdin jaddunna l-mobile u s-sinjura tkun qiegħda ħanerġgħu nċemplula ta' għaliex reġa' inqata' il-mobile. Tajjeb, nistennew kanaliza. Mela ħankunu qegħdin nerġgħu naqbdu lill-ġenituri ta' Luka Busuttil biex inkunu nistgħu nisimgħuhom live fl-istudio minn fuq il-mobile tam. Għaliex kien hemm problemi biex dawn il-ġenituri jitgħaddew mill-istudio mill-uffiċċju għall-istudio hawnhekk tam. Bonġu, Sinjura Busuttil. Bonġu. Fejn tixtiequ tażlu bħala skola jekk jogħġbok? Della Sal-College jekk jogħġbok. Della Sal-College, tajjeb mela Luka Busuttil, rank number 40, index number 4003, Della Sal-College. Grazzi, Sinjura. Grazzi ħafna. Bye bye, ġurnata tajba. Naddu issa għal rank number 46, il-ġenituri ta' Julian Saliba. Bonġu, Sinjura Saliba. Fejn tixtieq tażel bħala skola l-Julian jekk jogħġbok? Id-Della Sal-College, grazzi Sinjura, il-ġurnata tajba. Bye bye. Naddu issa għas-Sinjuri Degwara, il-ġenituri ta' Eaton Degwara, rank number 47. Bonġu, Sinjura Degwara. Fejn tixtieq tażel skola għal Eaton jekk jogħġbok? Is-seminarju, grazzi Sinjura, il-ġurnata tajba. Bye bye. Naddu issa Sinjuri Tewman Castelletti, il-ġenituri ta' Luka.
Tajjeb. Bonġu Sinjura Tewma Castelletti. Is-seminarju, grazzi għalluka nażlu lilek ukoll. Is-seminarju u hekk ingħalqet l-iskola tas-seminarju. Nitlob ir-reġija ħalli jtellgħulna ftit l-ismijiet illi jażlu s-seminarju ħalli nerġgħu naqrawhom. Mela għandna lil Benjamin Camilleri, il-Luigi Formosa, il-Isaac Mifsud, il-Jack Vassallo, il-Isaac Vassallo, il-Zek Gafam, il-Lukas Bonnici, il-Luka Rakic, il-Kien De Manuele, il-Ben Asha, il-Kejn Muscat, il-Liem Paċ, Jamie Mikallef, Alessandro Paċ, Liam Gullajmir, Samuel Galjam, Ethan Degwaram u Luka Tewma Castelletti. Naddu issa għal Sinjuri Borċ, il-ġenituri ta' Alex Borċ, rank number 49. Bonġu Sinjura Borċ, fejn tixtieq tażżar għal Alex jekk jogħġbok? St. Paul's Missionary College, grazzi Sinjura, il-ġurnata tajba. Naddu issa Sinjuri Mifsud, il-ġenituri ta' Noah. Rank number 50, Sinjuri Mifsud. Bonġu Sinjura Mifsud. Fejn tixtieq tażal għal Noah jekk jogħġbok? No choice, grazzi Sinjura, il-ġurnata tajba. Naddu issa għal ġenituri ta' George Henry. George Henry, rank number 51. Sinjura Hillier, bonġu. Għal George Henry fejn tixtieq tażel bħala skola jekk jogħġbok? St. Benils, grazzi Sinjura, il-ġurnata tajba. Naddu issa l-ġenituri ta' Benjamin Paul Salih. Sinjuri Salih. Okay, good morning, Mrs. Salih. Where would you like to choose as a school for Benjamin Paul? St. Paul's Missionary College. Thank you. Good day. Naddu issa Sinjuri Kassar, Bonġu, Mrs. Kassar. Għal Giorgio Paul fejn tixtiequ tażlu bħala skola jekk jogħġbok? St. Paul's Missionary College. Grazzi Sinjura, l-ġurnata tajba. Lilkom ukoll. Naddu issa Sinjuri Ċappara.
il-ġenituri ta' Luke, rank number 54. Sinjura Ċappara, bonġu. Fejn tixtieq tagħżel skola għal Luke jekk jogħġbok? St. Augustine. Tajjeb, grazzi Sinjura, l-ġurnata tajba. Naddu issa Sinjuri Ġelanċe, rank 55, il-ġenituri ta' Jake. Sinjura Ġelanċe, fejn tixtieq tagħżel bħala skola għal Jake jekk jogħġbok? Bonġu. Grazzi Sinjura. Bonġu l-ġurnata tajba St. Paul's Missionary College għas-Sinjura biex Jake ikun jista' jmur hemmhekk. Naddu issa għas-Sinjuri Bianco. Bonġu Sinjura Bianco. Fejn tixtieq tagħżel bħala skola jekk jogħġbok? Della Sal, grazzi Sinjura, l-ġurnata tajba. Bye bye. Naddu issa Sinjuri Mifsud, il-ġenituri ta' Ben. Bonġu Sinjura Mifsud. Fejn tixtieq tagħżel bħala skola jekk jogħġbok? Della Sal College. Grazzi Sinjura, il-ġurnata tajba. Bye bye. Naddu issa għal ġenituri ta' Janik Ellul de Raffaele. Rank number 58. Bonġu Sinjura Ellul de Raffaele. Għal Janik fejn tixtieq tagħżel skola jekk jogħġbok? Della Sal College, grazzi Sinjura, il-ġurnata tajba. Bye bye. Is-Sinjuri x'Kembri, il-ġenituri ta' Nathan. Bonġu Sinjura x'Kembri. Il-ġurnata tajba fejn tixtieq tagħżel skola għal Nathan jekk jogħġbok? St. Paul's Missionary College, grazzi. Il-ġurnata tajba Sinjura. Is-Sinjuri Friġġieri. Rank number 60. Il-ġenituri ta' Javier.
Sinjuri Friġġieri. Sinjura Ferriġġi, bonġu. Għal Della Salle College, għal Javier, thank you Sinjura, il-ġurnata tajba. Sinjuri Dalli issa, rank number 61, Luka Dalli. Sinjura Dalli, bonġu. Għal Luka fejn tixtieq tażel bħala skola jekk jogħġbok. St. Paul's Missionary College, grazzi Sinjura, il-ġurnata tajba. Bye bye. Sinjura Vella, għal Karland fejn tixtieq tażel bħala skola jekk jogħġbok. St. Paul's Missionary College, grazzi Sinjura, il-ġurnata tajba. Bye bye. Issa Sinjuri Bartolo, il-ġenituri ta' Thomas. Sinjura Bartolo, bonġu. Fejn tixtieq tażel bħala skola għal Thomas jekk jogħġbok. St. Paul's Missionary College, grazzi Sinjura, il-ġurnata tajba. Same to you, bye bye. Naddu issa għal ġenituri ta' Din, is-Sinjuri Kassar Alpert. Mrs. Kassar Alpert, bonġu. Fejn tixtieq tażel skola għal Din jekk jogħġbok. St. Paul's Missionary College, grazzi Sinjura, il-ġurnata tajba lilek. Bye bye. Naddu issa għas-Sinjuri Xkembri. Le, għas-Sinjuri Zara, rank number 65. Sinjuri Zara, rank number 55, il-ġenituri tal-jiem. Sinjura Zara, bonġu, fejn tixtieq tażel bħala skola jekk jogħġbok. St. Paul's Missionary College, grazzi, il-ġurnata tajba Sinjura. Bye bye. Issa Sinjuri Xkembri, il-ġenituri ta' Nathan.
Bonġu Sinjura Xkembri. Fejn tixtieq tagħżel skola jekk jogħġbok? Għal Nathan nagħmlu St. Paul's Missionary College, grazzi Sinjura, il-ġurnata tajba. Bye bye. Is-Sinjuri Paċ Farrugia. Bonġu Sinjura, fejn tixtieq tagħżel skola l-ġejmi jekk jogħġbok? Della Sal College, grazzi Sinjura, il-ġurnata tajba. Bye bye. Naddu issa għas-Sinjuri Merċieqa, il-ġenituri ta' Kaj. Bonġu Sinjura Merċieqa. Għal-Kaj fejn tixtieq tagħżel bħala skola jekk jogħġbok? St. Paul's Missionary College, grazzi Sinjura, il-ġurnata tajba. Bye bye, good day. Sinjura Mikallef, bonġu. Għal Ġużef fejn tixtieq tagħżel skola jekk jogħġbok? St. Paul's Missionary College, grazzi Sinjura, il-ġurnata tajba. Bye bye, good day. Naddu issa Sinjuri Desira, il-ġenituri ta' Edim. Bonġu Sinjura Desira. Għal Edim nażlu Della Sal College, grazzi Sinjura, il-ġurnata tajba. Bye bye. Is-Sinjuri Farrugia issa. Rank number 71, il-ġenituri ta' Emanuel. Sinjuri Farrugia. Good morning, Mrs. Farrugia. Where would you like to choose for Emmanuel? St. Paul's Missionary College, thank you. We've listed him. Thank you. Good day. Bye bye. Naddu issa rank number 72, il-ġenituri ta' Noah. Noah Buħaġar, rank number 72. Bonġu Sinjura Buħaġar. Fejn tixtieq tagħżel bħala skola għal Noah jekk jogħġbok? St. Paul's Missionary College, grazzi Sinjura, il-ġurnata tajba. Bye bye. Is-Sinjuri Bellizzi, rank number 73, il-ġenituri ta' Jake Michael Bellizzi. Bonġu Sinjura Bellizzi. Fejn tixtieq tagħżel għal Jake jekk jogħġbok? St. Benil's, grazzi Sinjura, il-ġurnata tajba. Bye bye. Sinjuri Bonnici issa, għandna twins. Bonġu Signora Bonnici, għal Kedrick Wenrik,
St. Paul's Missionary College, grazzi Sinjura, il-ġurnata tajba. Bye bye. Naddu issa għas-Sinjuri Xiberras, rank number 75, il-ġenituri ta' din. Bonġu Sinjura Xiberras. Bonġu Sinjura Xiberras. Fejn tixtieq tażel skola għal din jekk jogħġbok? St. Benil's, grazzi Sinjura, il-ġurnata tajba. Bye bye. Rank number 76, Mattia Spaċ. Grazzi. Sinjura Paċ, bonġu. Tgħid li ftit fejn ħatażel għal Mattias jekk jogħġbok. St. Paul's Missionary College, grazzi Sinjura, l-ġurnata tajba. Lilek ukoll, bye bye. Ekk għalaqna skola oħra, nitlob li Reġija ħalli itellawna ftit jekk joġobhom l-ismijiet illi jażlu St. Paul's Missionary College. Mela għandna l-Alex Bonnet, il-Borġ Mikel, il-Benjamin Paul Zara Diakono, il-Roberto Burgio, l-Edim Karwana, Gianluca Kassar, Isaac Kallija, Jamie Muscat, Nate Budigic, Gian Bonello, Kai Bigeni, Matteo Baldacchino, Luke Xkembri Karwana, Alex Borch, Benjamin Paul Salih, Giorgio Paul Kassar, Jake Gelance, Xkembri Nathan, Luca Dalli, Karland Vella, Thomas Bartolo, Dean Kassar Alpert, Liam Zara, Nathan Xkembri, Kai Merċiqam, Jose Mikallef, Emanuel Farrugia, Noah Boħaġar, Kedrick Bonnici, Enric Bonnici, Mattia Spaċ. Daw kienu l-istudenti illi jażlu St. Paul's Missionary College. Naddu issa għas-Sinjuri ta' Bone, il-ġenituri ta' Ben. Bonġu Sinjura Tabone, della sala al Ben, grazie Sinjura, il-ġurnata tajba. Bye bye. Diego Catania Galia, rank number 78. Thank you. Sinjura Galia Catania, St. Augustine College, tajjeb għal Diego nażlu St. Augustine. Thank you, Sinjura. Bye bye. Sinjuri Pirotta, il-ġenituri ta' Beppe. Sinjuri Pirotta, rank number 79. Bonġu Sinjura Pirotta. Sinjura Pirotta, bonġu. Fejn tixtieq tażel skola għal Beppe jekk jogħġbok? Della sal, grazzi Sinjura, il-ġurnata tajba. Bye bye. Is-Sinjuri Willy. Bonġu Sinjura Willy. Fejn tixtieq tażel għal Kejn jekk jogħġbok bħala skola? St. Benil's, grazzi Sinjura, il-ġurnata tajba. Bye bye. Sinjuri Cremona.
Rank number 81, il-ġenituri ta' Isaac. Bonġu Sinjura Cremona, fejn tixtieq tagħżel għal Isaac jekk jogħġbok bħala skola? Della Salle College, grazzi Sinjura, il-ġurnata tajba lilek, bye bye. Sinjuri Mifsud, rank number 82, il-ġenituri ta' Nikolaj. Bonġu Sinjura Mifsud, fejn tixtieq tagħżel skola għal Nikolaj jekk jogħġbok? Grazzi Sinjura għal Nikolaj nażlu St. Benedict's, grazzi lilek ukoll. Sinjuri Tabone, rank number 83, għal Isaac John. Sinjura Tabone, bonġu fejn tixtieq tagħżel għal Isaac John jekk jogħġbok? Della Salle College, grazzi Sinjura, il-ġurnata tajba lilkom ukoll, bye bye. Rank number 84 issa, il-ġenituri ta' Dale Grek. Bonġu Sinjura Grek, fejn tixtieq tagħżel skola għal Dale jekk jogħġbok? Della Salle College, grazzi Sinjura, il-ġurnata tajba tam. Bye bye. Naddu issa għas-Sinjuri Marletta. Sinjuri Marletta, rank number 85. Bonġu Sinjura Marletta, fejn tixtieq tagħżel skola għal Luka jekk jogħġbok? Della Salle College, grazzi Sinjura, il-ġurnata tajba, grazzi lilek ukoll. Issa naddu għal rank number 86, il-ġenituri ta' Kejdin. Bonġu Sinjura Zammit. Bonġu, grazzi għal Kejdin nażlu St. Augustine. Thank you Sinjura, il-ġurnata tajba lilek ukoll, bye bye. Naddu issa għal rank number 87, il-Sinjuri Bonello, il-ġenituri ta' John Bonello. Sur Bonello, bonġu. Bonġu. Della Salle College, grazzi Sinjur. Għal John namlu Della Salle College, grazzi. Il-ġurnata tajba, bye bye. Rank number 88, il-ġenituri ta' Mortiz. Ħanaraw fejn ser jażlu. Sinjura Jagger, bonġu fejn tixtieq tagħżel bħala skola jekk jogħġbok? No choice, grazzi Sinjura, il-ġurnata tajba. Bye bye, good day. Issa naddu għas-Sinjuri Wright, il-ġenituri ta' Karl. Buongiorno, Signora Wright. Għalfejn tixtieq tagħżel għal Karl jekk jogħġbok?
Della Salle College, grazzi Sinjura, il-ġurnata tajba. Rank number 90 issa, Matteo Nikolic. Sinjuri Nikolic, il-ġenituri Tamar. Bonġo Sinjura Nikolic. St. Augustine, tajjeb Sinjura, il-ġurnata tajba. Bye bye. Rank number 91 nissa, il-ġenituri ta' Matteo Borch. Sinjura Borch. Sinjura Borch, bonġu. Għalfejn tixtieq tmur għal Matteo jekk jogħġbok? Grazzi Sinjura, Sant Augustin għal Matteo. Bonġu, ġurnata tajba. Bye bye. Naddu issa rank number 92, il-ġenituri ta' Nejt Mifsud. Ġenituri ta' Nejt Mifsud. Sinjura Mifsud, bonġu. Fejn tixtieq tagħżel għal Nejt jekk jogħġbok? Grazzi Sinjura, il-ġurnata tajba. Grazzi għal Nejt inmorru Della Salle. Issa ngħaddu għal ġenituri ta' Blake D'Amato. Rank number 93. Rank number 93, il-ġenituri ta' Blake D'Amato. Bonġu Sinjura D'Amato. Fejn tixtieq tagħżel għal Blake jekk jogħġbok? Della Salle College, grazzi Sinjura, għal Blake nagħmlu Della Salle College. Lilek ukoll ġurnata tajba, issa rank number 94 għal Lukas Azzopardi. Sinjura Azzopardi, bonġu. Għal Lukas fejn tixtieq jekk jogħġbok? Della Salle College, grazzi Sinjura. Nażlu Della Salle College għal Lukas. Ġurnata tajba lilek ukoll. Bye bye. Is-Sinjuri Falzon, rank number 95. Sinjuri Falzon, ġenituri tal-ijiem. Bonġu Sinjura Falzon. Sinjura Falzon, bonġu. Għallijim fejn tixtieq skola jekk jogħġbok? Della Salle College, grazzi Sinjura. Il-ġurnata tajba. Naddu issa l-Sinjuri Rapa, rank number 96. Bonġu Sinjura Rapa, fejn tixtieq tagħżel għal Jacks jekk jogħġbok? St. Bernard's, grazzi Sinjura, l-ġurnata tajba. Bye bye. Bye bye. Bonġu. Naddu issa għas-Sinjuri Manġon. Rank number 97. Il-ġenituri ta' Diaz. Bonġu Sinjura Manġon. Fejn tixtieq tagħżel għal Diaz jekk jogħġbok?
St. Augustine, thank you, Sinjura, l-ġurnata tajba. Bye bye, ġurnata tajba. Andrej Muscat issa. Rank number 98, Andrej Muscat. Iwa. Okay. Tajjeb. Iwa, okay. Grazzi, Sinjura Muscat, bonġu. Mela, fejn tixtieq tagħżel għal Andrej jekk jogħġbok? Dela Salle College, grazzi Sinjura. Il-ġurnata tajba. Bye bye. Mela, is-Sinjuri Kakija, rank number 99, il-ġenituri ta' Nathan. Bonġu Sinjura Kakija. Dela Salle College għal Nathan, grazzi Sinjura, il-ġurnata tajba. Bye bye. Is-Sinjuri Jellul, il-ġenituri ta' Logan Blake, unkunu għamilna l-ewwel 100 tifel fil-għażla tal-lum. Bonġu Sinjur Jellul. Fejn tixtieq tagħżel skola għal Logan Blake jekk jogħġbok? St. Benil's, grazzi Sinjura, il-ġurnata tajba. Bye bye. Naddu issa għas-Sinjuri Petralja Meli, ġenituri ta' Ignazio. Nkunu bdejna t-tieni 100. Bonġu Sinjura Meli, fejn tixtieq tagħżel għal Ignazio jekk jogħġbok? Dela Salle, grazzi, il-ġurnata tajba. Lilek ukoll, bye bye. Is-Sinjuri Borġ Bonaci, rank number 102, il-ġen. Iwa, bonġu Sinjura Borġ Bonaci. Id-Dela Salle għal Thomas, grazzi Sinjura, il-ġurnata tajba, bye bye. Rank number 103, il-ġenituri ta' Jamie Mikallef. Sinjuri Mikallef, rank number 103, jgħidulna fejn ser jażlu għal Jamie. Bonġu Sinjura Mikallef, fejn tixtieq tagħżel għal Jamie jekk jogħġbok? Dela Salle College, bonġu, il-ġurnata tajba għal Jamie nażlu Dela Salle College. Bye bye, ġurnata tajba. Għal Michele Mifsud, rank number 104,
Naqbdu s-Sinjura Mifsud. Bonġu Sinjura Mifsud. Għal Michele fejn tixtieq skola jekk jogħġbok. Della Sal College, grazzi Sinjura. Della Sal għal Michele. Il-ġurnata tajba. Bye bye. Sem Farrugia Bela. Rank number 105. Iwa. Bonġu Sinjura Bela. Saint Augustine għal Sem, grazzi. Il-ġurnata tajba. Bye bye. L-ewwel kont qed nitkellem fuq il-kidba mill-ktieb ta' Bin Sirak. U jkompli Bin Sirak li t-tagħlim tal-għaref jikber bħal l-arar u t-twissija tiegħu bħal lajn tal-ilmaġieri. Hekk hemm sabiħ li anke f'post li huwa niexef bħal hija Malta ikollok dan l-ilmaġieri li jgħin il-dak li jissaqqa bih biex jikber. Ilma tajjeb biex jagħti l-enerġija lil dak li jkun qiegħed jissaqqa bih. U allura kemm hu sabiħ li l-iskejjel tagħna jkunu din lajn ta' ilmaġieri, tagħlim tal-għaref. U biex ikun tagħlim tal-għaref irid ikun tagħlim illi għandu prinċipji. Illi fl-iskejjel tagħna il-prinċipji huma il-prinċipji ta' Ġesu. Allura, kemm hu sabiħ illi lil dawn it-tfal hekk intuhom il-lingwaġġ illi jifhmu dawn il-prinċipji. Forsi mhux bil-fors illi dan il-lingwaġġ jinftiem jew jintaraf mill-kurrenti li nkunu għaddejjin minnhom. Anzi xi kultant inħossu illi nkunu qegħdin naqtfu kontra l-mewġ. Imma s-sabiħ huwa illi ma naqtawx qalbna illi il-prinċipji li aħna nemmnu fihom huma l-prinċipji illi ma għandhomx tmiem. Dik kienet il-weda ta' Ġesu illi il-Knisja tiegħu ma jkollix tmiem. U allura minkejja dak kollu li nkunu għaddejjin fih minkejja l-mumenti ta' tuħ ta' qalb, ejja nżommu f'qalbna din it-twissija illi l-erf ikabbar. Bonġu Sinjura Farrugia, Arjan fejn ħatażel jekk jogħġbok. Grazzi Sinjura, Della Sal Arjan, il-ġurnata tajba. Bye bye. Dan l-ilma li ikabbar il-min isaqqi fih l-erf, il-prinċipji illi ikabru il-persuni illi jieħdu d-deċiżjonijiet mhux mill-emozzjoni imma mill-erf. Rank number 107. Bonġu Sinjur Oliva. Saint Augustine College għal Julian, grazzi Sinjura, il-ġurnata tajba. Rank number 108. Is-Sinjuri Buzuttil. Sinjuri Buzuttil. Bonġu Sinjura Buzuttin. Lilek ukoll fejn tażel għal Samuel jekk jogħġbok. Della Sal College, grazzi Sinjura għal Samuel nażlu Della Sal il-ġurnata tajba Sinjura. Thank you, grazzi. Bye bye. Il-ġenituri ta' Sem, Baldacchino Morales, rank number 109. Bonġu Sur Baldacchino Morales, għal Sem fejn tixtieq skola jekk jogħġbok. Saint Augustine, tejjeb Sinjur, il-ġurnata tajba. Bye bye.
Rank number 110, il-ġenituri ta' Luka Pizzani. Ġenituri ta' Luka Pizzani, rank number 110. Bonġo Sur Pizzani, għal fejn tixtiequ tażlu għal Luka jekk jogħġbok? Della Sal College, grazzi Sinjur, della Sal għal Luka lilek ukoll. Ġurnata tajba. Bye bye. Naddu issa għal ġenituri ta' Megs Gallia. Bonġo Sinjura Gallia, fejn tixtieq St. Augustine, tajjeb Sinjura, il-ġurnata tajba, bye bye, ġurnata tajba. Rank number 112, Gabriel Julian Katkuti. Sinjura Katkuti. Bonġo Sinjura Katkuti. Fejn tixtieq tażal bħala skola għal Gabriel? St. Augustine, Iva, Gabriel Julian. Ġurnata tajba. Bye bye, lilek ukoll. Abela de Leonardo Jan, rank number 113. Bonġu Sur Abela de Leonardo, għal-Jan fejn tixtiequ jekk jogħġbok? St. Augustine, tajjeb Sinjur, il-ġurnata tajba. Bye bye, bye bye. Is-Sinjur Conti, jew Sinjura Conti, il-papa jew il-mamma ta' Fabio Conti, rank number 114. Bonġo Sinjura Conti. St. Augustine, thank you Sinjura. Il-ġurnata tajba għal Fabio namlu St. Augustine. Naddu issa Sinjuri Spiteri Zammit. Rank number 115. Il-ġenituri ta' Nathan. Bonġo Sinjuri, għal Nathan fejn tixtiequ skola jekk jogħġbok? St. Benils, grazzi Sinjura, il-ġurnata tajba, bye bye. Rank number 116, il-ġenituri ta' Miguel Aquilina. Bonġo Sinjura Aquilina, għal Miguel fejn tixtieq skola jekk jogħġbok? St. Augustine, tajjeb Sinjura, il-ġurnata tajba. Bye bye, God bless.
il-ġenituri ta' TJ, rank number 117. Sinjura Ġus, bonġu għal TJ fejn tixtieq skola jekk jogħġbok. St. Augustine, tajjeb Sinjura, il-ġurnata tajba. Bye bye. Għal Jacob Camilleri, rank number 118. Ok. Sur Camilleri, bonġu għal Jacob fejn tixtieq bħala skola jekk jogħġbok. De La Salle College, grazzi Sinjur. Għal Jacob nażlu De La Salle, ġurnata tajba. Bye bye. Il-Knisja illum kif edna tagħmel il-festa ta' San George Preka. L-ewwel qaddis Malti illi huwa dikjarat żgur hemm iktar qaddisin fil-ġenna li huma Maltin, imma l-ewwel qaddis illi huwa dikjarat mill-Knisja. Fl-2010 il-Papa Benedittu fil-sena illi kienet sena dedikata għas-saċerdoti jitkellem fuq il-Assis George Preka bħala saċerdot ta' umiltà kbira, ta' tjubija, ta' manswetudni, ta' ġenerożità, bniedem ta' talb u b'passjoni biex jikkomunika il-veritajiet tal-Vanġelu. U forsi llum illi fil-kultura tagħna bdejna hekk nistaqsu anke fuq imma it-talim tal-katekizmu qiegħed jingħadda b'mod tajjeb, imma t-talim tal-katekizmu qiegħed jasal, noħolqu l-mistoqsija jekk it-tfal humiex jilħqu din ix-xbija ta' Ġesu. Dan is-saċerdot jurina li ma taqtax qalbek, anka kontra il-mewġ, anka fejn jidher li hemm l-impossibilità, anka fejn jidher li ħajispiċċa kollox x'ħin jgħidulu biex jalaq u ma jkomplix, jibqa' jobdi, jibqa' jippersevera. Hekk imbagħad malli l-isqof jerġa' jgħidlu biex jista' jerġa' jgħallem, jagħmel dan biħġaru. U jista' jkun illi il-mewġ tal-ħajja tagħna xi kultant jagħmlilna dawn il-mistoqsijiet il-kbar, imma jiena dak li qed nagħmel huwa tajjeb. Bonġu Sinjura Darwish, għal Edim fejn tażel jekk jogħġbok. St. Benils, grazzi Sinjura, għal Edim nażlu il-St. Benils, ġurnata tajba. Rank number 120, Ben Magrogili. Ek sabiħam illi din mbagħad il-perseveranza ta' Dun George titqiet quddiem is-saċerdoti. Bonġu Sinjura Magrogili, għal Ben fejn tixtieq jekk jogħġbok. De La Salle College, grazzi Sinjura, il-ġurnata tajba.
Bye bye. Is-Sinjuri Karabot, rank number 21, il-ġenituri ta' Dale. Hekk jitqiegħed quddiem is-saċerdoti bħala persuna li tispira fil-ħidma biex iwettqu din il-missjoni li jgħalmu u jitimgħu il-merħla tal-mulej. Hekk fil-mument ta' tuħ ta' qalb huwa sabiħ li inħarsu. Bonġo Sinjura Karabot, għal Dale fejn tixtieq jekk jogħġbok? Della Salle College, grazzi Sinjura, il-ġurnata tajba. Huwa sabiħ li ma naqtawx qalbna, illi nibqgħu inħarsu lejn il-miri li għandna fil-ħajja tagħna. Hekk fil-mumenti ta' teħta qalb illi tħares lejn dawn il-persuni l-kbar illi jgħalmuk biex tibqa' miexi l qudiem. Rank number 122, Sinjura Xikluna, bonġu. Għal-ġan, grazzi, Sinjura No Choice għal-ġan, thank you, il-ġurnata tajba. Bye bye. Sinjuri Rapinet, għal-Luigi. Rank number 123, is-Sinjuri Rapinet. Bonġu Sinjura Rapinet. Għal Della Salle, Luigi Rapinet. Grazzi. Il-ġurnata tajba Sinjura, bye bye. Bye bye. Issa ngħaddu għal rank number 124. Is-Sinjuri Borċ, Zarb. Le, skużawni, is-Sinjuri Aġus. Bonġu Sinjura Aġus. Għal Daniel fejn tixtieq tagħżel jekk jogħġbok? Saint Augustine, grazzi. Il-ġurnata tajba. Bye bye, bye bye. Naddu issa rank 125, il-ġenituri ta' Nolan Zarb Borċ. Bonġu Sinjura Zarb Borċ. Fejn tixtieq tagħżel jekk jogħġbok? Della Salle, grazzi Sinjura. Il-ġurnata tajba, grazzi, bye bye. Għal Nolan nażlu Della Salle. Naddu issa għal ġenituri ta' Dorian, is-Sinjuri Lija, rank number 126. Bonġu Sinjura Lija, għal Dorian fejn ħatażel jekk jogħġbok. Nażlu Della Salle għal Dorian. U ngħaddu issa għal rank number 127, is-Sinjuri Dingli, il-ġenituri ta' Mattija. Sinjura Dingli, bonġu. Għal Mattija fejn tixtieq tagħżel jekk jogħġbok? Della Salle College, grazzi Sinjura. Il-ġurnata tajba, bye bye. Is-Sinjuri Abela. Għandna parte u min, Thomas u Andrew.
Sinjuri Abela, rank 128. Sinjura Bella Bonġu, Santo Westin, grazzi Sinjura, għal Tommaso Andrew Nazlo Santo Westin. Ġurnata tajba Sinjura, naddu issa għal rank 129, is-Sinjuri Camilleri, il-ġenituri ta' Ben Camilleri. Sur Camilleri Bonġu, għal-Ben fejn tixtieq bħala skola jekk jogħġbok? Dela sal, grazzi Sinjur, il-ġurnata tajba. Bye bye. Bye bye. Naddu issa għal rank 130, il-ġenituri ta' Luigi Borch. Bonġu Sinjura Borch. Għal Luigi, thank you Sinjura della Sala Luigi, il-ġurnata tajba Sinjura. Bye bye. Naddu issa l-ġenituri tal-ijiem, rank 131, il-Sinjuri Robinson. Sinjuri Robinson, rank 130. Bonġu Sinjura Robinson, għal Liam fejn tixtieq jekk jogħġbok. St. Benils, grazzi Sinjura, il-ġurnata tajba. Bye bye. Is-Sinjuri Borch, rank 132, il-ġenituri ta' Samuel Borch. Bonġu Sinjura Borch, għal Samuel fejn tixtieq bħala skola jekk jogħġbok. Dela sala għal Samuel, grazzi, il-ġurnata tajba Sinjura. Bye bye. Bye bye. Naddu issa għal rank 133. Rank 133. Is-Sinjuri Kirkop, il-ġenituri ta' Ben. Ok, Sinjuri Kirkop, bonġu. Għal Ben fejn tixtiequ jekk jogħġbok. St. Augustine, thank you Sinjuri, il-ġurnata tajba għal Ben nagħmlu St. Augustine. Tajjeb, xi ħaġa li kellu ħafna l-qalbu Dun George kif edna hija din illi iwassal lil Ġesu ma' dawk ta' madwaru. U propju waħda mill-affarijiet biex jagħmel din hija anke l-għażla tas-silta mill-Bibja li jagħżel għal fuq il-beġġ tal-mużew. Verbum Dei
Caro Factum Est, illi hija meħuda mill-ewwel kapitlu ta' San Ġwan u li benta Alla sar bniedem. Ekku anka f'din il-biċċa tal-kapitlu San Ġwan jagħmilha ċara imma l-bniedem ma għarfux. Madana kollu għax jaf bil-bżonn ta' Alla fil-qalb tal-persuni ta' madwaru, Dun Ġorġ jagħmel minn kollox biex din l-istqarrija tal-fidi tagħna li l-iben ta' Alla sar bniedem jagħmilha magħrufa ma' kulħadd. U biex jagħmel dan, anka kien ħaseb illi lejliet il-miliet issir din id-demostrazzjoni għadu nur ta' Ġesu Bambin, ġifieri illi fil-purċissjoni tal-bambin kif insibuha bil-kliem normali li aħna ngħidu, iwa. Bonġu Sinjura Borġ, għalżek fejn tixtieq tagħżel jekk jogħġbok. Dela Sal, grazzi Sinjura, għalżek nagħmlu dela Sal lilek ukoll, ġurnata tajba. Naddu issa għal rank number 135, Jan Zarafa. Jan Zarafa, rank 135. Bonġu Sinjura Zarafa, għal Jan fejn tixtieq jekk jogħġbok. Dela Sal College, grazzi Sinjura, il-ġurnata tajba lilek ukoll, bye bye. Naddu issa għal Sinjuri Galja, il-ġenituri ta' Thomas Peter. Rank 136, il-Sinjuri Galja. Bonġu Sinjura Galja, għal Thomas Nazlu della Sal College, grazzi Sinjura, il-ġurnata tajba. Naddu issa għal rank 137, Bonello, il-ġenituri ta' Ethan Bonello. Bonġu Sinjura Bonello, għal Ethan, grazzi Sinjura, għal Ethan, dilek ukoll, bye bye. Naslu della Sal għal Ethan. Naddu issa rank 138, il-ġenituri ta' Daniel Sammut. Sinjuri Sammut, il-ġenituri ta' Daniel. Bonġu Sinjura Sammut. Bonġu għal Daniel fejn tixtieq jekk jogħġbok. Della Sal College, grazzi Sinjura, il-ġurnata tajba. Bye bye. Naddu issa għal rank 139. Rank 139, il-ġenituri ta' Tommy De Bono. Signori De Bono. Bonġu Signora De Bono,
Grazzi għal Tommi Nażlu della Sal, grazzi Sinjura, il-ġurnata tajba. Bye bye. Naddu issa rank 140, is-Sinjuri Ġerada, il-ġenituri ta' Giuseppe. Bonġu Sinjura Ġerada, għal Giuseppe fejn tixtieq jekk jogħġbok. St. Augustine, tajjeb Sinjura, il-ġurnata tajba. Il-Giuseppe għamilni fuq St. Augustine, il-ġurnata tajba. Bye bye. Bye bye. Mela, rank 141, is-Sinjuri Vella, l-ġenituri ta' Francesco. Grazzi. Bonġu Sur Vella, għal Francesco fejn tixtiequ jekk jogħġbok. Della Sal College, grazzi Sinjur, il-ġurnata tajba. Francesco qiegħed fuq Della Sal u hekk għalaqna skola oħra. Nitlob il-reġija biex intellaw issa l-ismijiet. Ħalli nerġgħu naqraw. Mela għandna dawn l-istudenti li jażlu l-Della Sal, Gat Jordan, Gat Jamie, Bonanno Andrew, Zammit Zachary, Karwana Dale, Grima Ben, Borg Greg Blake, Dalli Dylan, Karwana Ethan, Attart Aġus Nolan, Mikallef Ben, Buzuttil Luka, Saliba Julian, Bianco Jack, Mifsud Ben, Ellul De Raffaele Janik, Ferriggi Javier, Paċ Farrugia Jamie, Desira Edem, Tabone Ben, Perotta Beppe, Cremona Isaac, Tabone Isaac John, Greg Dale, Marletta Lucam, Bonello John, Carl Wright, Mifsud Nate, D'Amato Blake, Azzopardi Lucas, Falzon Liam, Muscat Andrej, Kakija Nathan, Petralia Meli Ignazio, Borg Bonaci Thomas, Mikallef Jamie, Mifsud Michele, Farrugia Jan, Buzuttil Samuel. Pizzani Lukam, Camilleri Jacob, Magron Gili Ben, Karabot Dale, Rapinet Luigi, Zarb Borg Nolan, Lija Dorian, Dingli Mattia, Camilleri Ben, Borg Luigi, Borg Samuel, Borg Zek, Zerafa Jan, Gallia Thomas Peter, Bonello Ethan, Sammut Daniel, Debono Tommy, Vella Francesco. Naddu issa għal rank 142, Thomas Grek, il-ġenituri ta' Thomas. Sinjuri Grek. Rank 142. Ġenituri ta' Thomas.
Kif konnet ngħidu x-xewqa ta' Dun George iwa? Ok, grazzi. All right. Mela ġejjin bil-mobile għaliex is-Sinjura Grek ma stajniex ingħadduha għall-studios. Bonġu, Sinjura Grek. Hello, bonġu. Bonġu, fejn tixtieq tagħżel skola għal Thomas, jekk jogħġbok? St. Augustine. St. Augustine, grazzi, Sinjura, bye bye, ġurnata tajba. Bye bye. Tajjeb, mela issa għandna is-Sinjuri Borġ, il-ġenituri ta' Alex, rank 143. Rank 143, is-Sinjuri Borġ, il-ġenituri ta' Alex. Bonġu, Sinjura Borġ. Għal Alex fejn tixtieq tagħżel jekk jogħġbok? Grazzi, Sinjura Borġ. St. Benils għal Alex il-ġurnata tajba. Bye bye. Naddu issa Sinjuri Karwana, rank number 144. Bonġu, Sinjuri Karwana. Ġenituri ta' Ben. Bonġu, Sinjura Karwana. Santu Wistin għal Ben. Grazzi, Sinjura. Il-ġurnata tajba. Ben qiegħed fuq Santu Wistin. Naddu issa għal rank 145. Mikael Frendomagro. Mikael Frendomagro, rank 145. Bonġu, Sinjura Frendomagro. No choice. Grazzi, Sinjura, għal Mikael, no choice. Naddu issa għas Sinjuri Formosa Belli. Sinjuri Formosa Belli, ġenituri ta' Leonardo. Sinjura Formosa Bellizzi, bonġu. St. Augustine għal Leonardo. Grazzi, Sinjura. Il-ġurnata tajba. Bye bye. Rank 147. Michele Boffa. Michele Boffa, rank 147.
Bonġu Sinjura Boffa. Bonġu għal Michele fejn tixtieq jekk jogħġbok. Santu Wistin, grazzi Sinjura. Bonġu għal Michele St. Augustine. Immorru issa rank 148, Grima Duka Isaac, rank 148, Grima Duka Isaac. Bonġu Grima Duka għal Isaac fejn tixtieq u jekk jogħġbok. St. Augustine College, grazzi Sinjur. Għal Isaac immorru St. Augustine. Naddu issa rank 149, Harry Basin, Sinjuri Basin. Bonġu Mrs. Basin, għal Harry fejn tixtieq tagħżel jekk jogħġbok. Grazzi Sinjura, il-ġurnata tajba. Bye bye, God bless. Bye bye. Rank 150, is-Sinjuri Dermanin, il-ġenituri ta' Luka, rank 150. Sinjuri Dermanin. Bonġu Sinjura Dermanin. Għal Luka fejn ħanażlu skola jekk jogħġbok. Grazzi Sinjura, il-ġurnata tajba. Bye bye, God bless, bye bye. Rank 151. Is-Sinjuri Kakija, il-ġenituri ta' Andrew Luke. Iva. Sinjuri Kakija, bonġu, għal Andrew Luke fejn tixtieq jekk jogħġbok. St. Benilds, ok, mela għal Andrew Luke nażlu St. Benilds. Il-ġurnata tajba Sinjura. Bye bye, good day. Naddu issa għal rank 152, is-Sinjuri Kassar, il-ġenituri ta' Kaj. Rank 152. Good morning, Mrs. Kassar. Where would you like to choose for Kai? St. Benilds, thank you. Good day. Bye-bye. Is-Sinjuri Saliba, rank 153, il-ġenituri ta' Din. Ġenituri ta' Din Saliba, rank 153. Bonġu Sinjura Saliba, għal Din fejn tixtieq jekk jogħġbok. St. Augustine, grazzi Sinjura, il-ġurnata tajba, mela għal Din immorru St. Augustine. Issa ngħaddu għal rank 154, is-Sinjuri Portelli, il-ġenituri ta' James. Ġenituri ta' James,
rank 154. Bonġu, Sinjura Portelli. Għal James, grazzi, mela St. Benils. Għal James nazlu St. Benils, grazzi Sinjura, miktub fuq St. Benils il-ġurnata tajba lilek. Naddu issa l-ġenituri ta' Luigi Giordano, rank 155. Bonġu, Sinjura Giordano. Għal Luigi fejn tixtieq jekk jogħġbok. St. Augustine, tajjeb Sinjura, il-ġurnata tajba lilek, il-Luigi ktibni fuq St. Augustine. Issa ngħaddu għal rank 156. Sky Sant Barbaro. Sky Douglas Sant Barbaro. Rank 156. Il-ġenituri ta' Sky. Good morning, Mrs. Barbaro Sant. Good morning, Mrs. Barbaro Sant. St. Benils, thank you. We've listed him in St. Benils. Good day. Same to you, God bless, bye bye. Il-Sinjuri Massa, il-ġenituri ta' Edem, rank 157. Sinjura Massa, bonġu. Għal Edem fejn tixtieq skola jekk jogħġbok. Grazzi Sinjura, il-ġurnata tajba. Bye bye, lilek ukoll. Naddu issa għas-Sinjuri Policino, rank 158. Sinjuri Policino, il-ġenituri ta' Francesco. Rank 158. Bonġu Sur Policino. Għal Francesco fejn tixtieq skola jekk jogħġbok. St. Benils, grazzi Sinjur. Il-ġurnata tajba lilek. Bye bye. Naddu issa rank 159. Is-Sinjuri Scalpello, il-ġenituri ta' Ben. Rank 159. Bonġu Sinjura Scalpello. Fejn tixtieq għal Ben jekk jogħġbok. St. Augustine, grazzi Sinjura. Ktibni fuq St. Augustine il-ġurnata tajba. Bye bye. Naddu issa għas-Sinjuri De Bono, il-ġenituri ta' Zek. Bonġu Sinjura De Bono. Għal Zek fejn tixtieq jekk jogħġbok. St. Francis Imsida, grazzi, il-ġurnata tajba. Lilek ukoll, bye bye. Naddu issa rank 161, il-ġenituri ta' Beppe Bartolo Parnis. Rank 161.
Bonġu, Sinjura Bartolo Parnis. Għal Beppe fejn tixtieq skola jekk jogħġbok. St. Benil's, grazzi Sinjura. St. Benil's għal Beppe. U ngħaddu issa rank 162 il-ġenituri ta' Jake Ebejjer. Rank 162. Sinjuri Ebejjer, rank 162, u jgħidulna fejn jixtiequ skola għal Jake. Bonġu Sur Ebejjer, bonġu għal Jake, nażlu St. Augustine għal Jake, grazzi Sinjur, il-ġurnata tajba lilek ukoll, bye bye. Naddu issa rank 163 għal Noah Zammit. Noah Zammit, rank 163. Bonġu Mrs. Zammit. Għal Noah Zammit, iwa. No choice, Sinjura, grazzi Sinjura. Il-ġurnata tajba lilek ukoll. Naddu issa għas-Sinjuri Borch, il-ġenituri ta' Alex, rank 164. Sinjuri Borch. Bonġu Mrs. Borch. Bonġu Sinjura Borch. No choice għal Alex, ok, grazzi Sinjura. Il-ġurnata tajba lilek ukoll, bye bye. 165 Francesco Sherry, il-ġenituri tiegħu. All right. Sinjura Sherry, bonġu. Għal Francesco fejn tixtieq jekk jogħġbok. St. Benil's għal Francesco. U hekk għandna il-165 lest ukoll fuq St. Benil's. Grazzi Sinjura, il-ġurnata tajba. Bye bye. Konna qegħdin ngħidu l-ewwel illi Don George ried illi din ix-xbija ta' Ġesu li sar bniedem tibqa' tiġi murija lin-nies biex in-nies ikunu l-persuni illi jemmnu f'dan Alla illi tant iħobbna. U kien ried illi ikun hemm xbija daqsxejn imdaqsa tal-bambin illi qudiema ikun hemm bandiera illi fija miktub fuqha il-kliem tal-verbum dei caro factum est li ben Alla sar bniedem, imbagħad it-tfal ikunu qegħdin ma' din ix-xbija bħala turija ta' qima u ta' rispett illi Sinjura Kakija, bonġu. Għal Tyler fejn tixtieq jekk jogħġbok. Santu Wistina għal Tyler, grazzi Sinjura, il-ġurnata tajba. Naddu issa għal 167
Tyler ukoll din id-darba Spiteri, is-Sinjuri Spiteri. Sinjuri Spiteri. Bonġu Sinjura Spiteri. Għal Tyler fejn tixtiequ jekk jogħġbok. St. Benil's, grazzi Sinjura, il-ġurnata tajba lilek ukoll, bye bye. Naddu issa għal rank 168, Henry Buġejja, is-Sinjuri Buġejja. Bonġu Sinjura Buġejja. Għal Henry fejn tixtieq jekk jogħġbok, St. Augustine, grazzi Sinjura, il-ġurnata tajba, St. Augustine għal Henry. Naddu issa rank 169. Rank 169. Għal Kien Cordina. Sinjuri Cordina. Sinjura Cordina, bonġu. Għal Kien fejn tixtieq jekk jogħġbok. St. Augustine, grazzi Sinjura, il-ġurnata tajba. Għal Kien nażlu St. Augustine. Immorru issa għal rank 170. Is-Sinjuri Karwana, il-ġenituri ta' Alex. Bonġu Sinjuri Karwana. Għal Alex fejn tixtieq jekk jogħġbok. St. Benil's, grazzi Sinjura. Ilek ukoll għal Alex St. Benil's. Għandna issa par twins. Zin u Liam. Sinjuri Kassar. Bonġu Sinjura Kassar. Santu Wistin, għal-Liam u Zejan. Ok. Ġaw lilek ukoll, ġurnata tajba. Santu Wistin għal-Liam u Zejan, u issa naddu għal rank 172. Is-Sinjuri Bajjada. U jgħidulna fejn jixtiequ għal Liam. Iwa, Sinjura Bajjada, bonġu. St. Benil's, grazzi Sinjura. Dilek ukoll għal-Liam immorru St. Benil's. U issa inċempru l-ġenituri ta' James Magro, rank number 173. Dun George riet illi il-figura ta' Ġesu, il-persuna ta' Ġesu, tiġi imxandra mal-oħrajn. Imma kien jiddejjaq ħafna illi lilu joħdulu ir-ritratti.
hekk aneddotu żgħir li insibu fuqu fil-mumenti ta' hekk dawn in-nies li jitkellmu fuq Dun George Preka. Jgħidulna li darba kien mistieden biex ibierek magna ġdida u jqaddes fil-Londri tal-Ingliżi, il-Marsa. F'nofsinhar kulħadd tela biex jara lil Dun George. Meta ntebaħ li wieħed kien ser joħodlu ritratt, Dun George pront qallu "The father hates photos." Ma rridx li l-attenzjoni tkun fuqu, imma tkun fuq il-persuna ta' Ġesu. Hekk, kemm hi sabiħa li dawn il-persuni kbar jgħallmuna fejn għandha tkun il-ħsieb tagħna. Li aħna nkunu persuni li hekk ma nżommux l-attenzjoni fuqna. Bonġu Sinjura Magro. No choice. Għal James namlu no choice. Naddu issa, grazzi Sinjura l-ġurnata tajba, naddu issa għal rank 174. Samel Simon Bashir. Sinjuri Bashir. Rank 174. Rank 174, is-Sinjuri Bashir. Okay. All right. Ser jaddulna il-mobile mela għaliex is-Sinjura Bashir ma rnexxilhom xi jgħadduha dirett fl-istudio. Good morning, Mrs. Bashir. Good morning. Where would you like to choose as a school for Samel? St. Augustine College. St. Augustine. Thank you. Good day. Thank you very much. Bye-bye. Okay, bye-bye. Tajjeb naddu issa mela għal rank 175. Is-Sinjuri Grek, il-ġenituri ta' Jake, illi ser jażlu għat-tifel tagħhom. Rank 175, is-Sinjuri Grek. Sur Greg, bonġu. Għal Jake fejn tixtiequ jekk jogħġbok.
St. Benils, grazzi Sinjur, il-ġurnata tajba lilek ukoll. Bye bye. Għaddu issa għas-Sinjuri għat-tard, il-ġenituri ta' Andrea, rank number 176. Bonġu Sinjura Tart, għal Andrea fejn tixtieq jekk jogħġbok. Is-St. Benils, grazzi Sinjura, il-ġurnata tajba, bye bye. St. Benils għal Andrea, u ngħaddu issa għas-Sinjuri Kawki. Bonġu Sinjura Kawki, bonġu għal Sem, jekk jogħġbok fejn tixtieq. St. Augustine, grazzi Sinjura, il-ġurnata tajba, il-Sem nażlulu St. Augustine. Issa immorru għal 179, is-Sinjuri Fenek, il-ġenituri ta' Zekk. Ġenituri ta' Zekk. Sinjura Fenek, bonġu. Għal Zekk fejn tixtieq Skola jekk jogħġbok. St. Benils, grazzi Sinjura. Għal Zekk nażlu is-St. Benils. Imbagħad immorru għal Sinjura Kaskun, bonġu. Għal William fejn tixtieq jekk jogħġbok. St. Benils tajjeb ukoll. St. Benils għal William. U ngħaddu issa Sinjuri Farrugia, il-ġenituri ta' Mattias, rank 181. Il-ġenituri ta' Mattias, rank 181. Bonġu Sinjura Farrugia, St. Augustine għal Mattias, grazzi Sinjura. Il-ġurnata tajba lilek, Mattias St. Augustine, u mmorru issa rank 182. Sinjura Spiteri, bonġu. Għal Greg fejn tixtieq jekk jogħġbok. St. Benils Sinjura Greg miktub fuq is-St. Benils, grazzi Sinjura l-ġurnata tajba. Immorru issa għal Nate Camilleri. Nate Camilleri, rank 183. Bonġu Sinjura Camilleri. Għal Nate fejn tixtieq jekk jogħġbok. St. Benils ukoll għal Sinjura Camilleri. Grazzi lilek ukoll Nate miktub fuq is-St. Benils. Ngħaddu issa għal rank 184 Nick Vella. Nick Vella, rank 184. Sinjura Vella, bonġu. Għal Nick fejn tixtieq tagħżel jekk jogħġbok.
St. Augustine. Mela, għal Nick għażilna St. Augustine, grazzi Sinjura. Issa immorru għal Sinjuri Ċangura u jgħidulna fejn jixtiequ jażlu skola għal Kowin. Sinjura Ċangura, bonġu. Għal Kowin fejn tixtieq tażel skola jekk jogħġbok. St. Augustine, grazzi. Bye bye lilek ukoll. Bye bye. Ġurnata tajba għal Kowin għażilna St. Augustine, immorru issa Renk. Bonġu Sinjura Magro. Għal Samuel fejn tixtiequ jekk jogħġbok. St. Augustine. Tajjeb. Mela Samuel qiegħed miktub fuq St. Augustine. Naddu issa bonġu lilek Sinjura Magro. Issa naddu għal Sinjura Barbara, rank 187, u tgħidilna fejn tixtieq illi tażel għal Jaden. Sinjura Barbara. Sinjura Barbara, bonġu. Għal fejn tixtieq għal Jaden jekk jogħġbok. St. Augustine, grazzi Sinjura. Bye bye. Grazzi Sinjura, nażlu St. Augustine għal Jaden u issa mmorru għal Grazzi, is-Sur Sakko, bonġu. Good afternoon għal Noam, St. Augustine. Grazzi Sinjur, għamilna il-Noa fuq St. Augustine u hekk kien għalqet skola oħra. Nitlob ir-reġija ħalli itellawna l-ismijiet. Mela għandna il-Ċappara Luk, il-Katania Galja Diego, il-Zammit Kejden, il-Nikolic Matteo, il-Borġ Matteo, il-Manġon Diaz, il-Farrugia Abela Sem, Oliva Julian, Baldacchino Morales Sem, Galja Mex, Ketkuti Gabriel Julian, Abela De Leonardo Jan, Conti Fabio, Aquilina Miguel, Aġus Armawi TJ, Aġus Daniel, Abela Thomas, Abela Andrew, Kirkop Ben, Gerada Giuseppe, Greg Thomas, Karwana Benjamin, Formosa De Leonardo, minix qed naraf il-tieni kunjom, Boffa Michele, Grima Duca Isaac, Saliba Dean, Giordano Luigi, Massa Edim, Scalpello Ben, Ebejer Jake, Kakija Tyler, Buġeja Henry, Cordina Kien, Kassar Zin, Kassar Liam, Bashir Samuel Simon, Kauki Sem, Farrugia Mattias, Vella Nick. Ndawru l-paġna jekk jogħġobkom. Ċangura Cohen, Magro Samuel, Barbara Jaden u Sakko Noah. Daw kienu it-tfal illi il-ġenituri tagħhom għażlu St. Augustine biex jirreġistrawhom f'din l-iskola. Ok, bonġu Sur Tewma.
Għal Jack fejn tixtieq jekk jogħġbok? No choice għal Jack, grazzi Sinjur, il-ġurnata tajba. Sim lilek ukoll. Naddu issa għas-Sinjuri Degwara, il-ġenituri ta' Nicholas, rank number 190. 190, Sinjuri Barba Degwara. U jgħidulna fejn ser jażlu għal Nicholas. Sinjura Degwara, bonġu. Bonġu għal Nicholas fejn tixtieq jekk jogħġbok. St. Benilde. Grazzi Sinjura. Mela għal Nicholas immorru St. Benilde u issa ngħaddu għal rank number 191 is-Sinjuri Stanjon għal Jacks. Sinjura Stanjon, bonġu. Għal Jacks fejn tixtieq jekk jogħġbok. St. Benilde, grazzi Sinjura. Il-ġurnata tajba lilek. Mela issa ngħaddu għas-Sinjuri Borġ u jgħidulna fejn ser jażlu għal Emerson. Sinjuri Borġ. Sinjur Borġ, bonġu għal Emerson fejn tixtieq u jekk jogħġbok. St. Benilde, mela għal Emerson nażlu St. Benilde. Grazzi Sinjur, lilek ukoll, il-ġurnata tajba. Ngħaddu issa għal rank 193. Sinjura Mikali, bonġu. St. Benilde dal Francesco, grazzi Sinjura. Lilek ukoll, bonġu. Mela issa ngħaddu għal Sinjuri Spiteri Willits u jgħidulna fejn jixtiequ jażlu skola għal Leni. Rank 194. Bonġu Sinjura. St. Benilde dal Leni. Lilek ukoll Sinjura, il-ġurnata tajba. U hekk ngħaddu għal rank 195 immorru għal Matteo Camilleri u l-ġenituri tiegħu jgħidulna fejn jixtiequ jażlu skola. Matteo Camilleri, rank 195. Bonġu Sinjura Camilleri. Għal Matteo fejn tixtieq jekk jogħġbok. St. Benilde għal Matteo. Grazzi Sinjura. Lilek ukoll mela Matteo għal fuq is-St. Benilde u issa immorru għas-Sinjuri Kasinġena. Rank 196.
Bonġu Sinjura Kasinġena għal kowl fejn tixtieq jekk jogħġbok. St. Benilde għal kowl. Grazzi Sinjura. Mela il-kowl is-Sinjuri jażlulu St. Benilde's u issa immorru għas-Sinjuri Lepre rank 197 u jgħidulna fejn jixtiequ jażlu għal Matteo. Bonġu Sinjura Lepre. Għal Matteo fejn tixtiequ skola jekk jogħġbok. Grazzi Sinjura. Lilek ukoll. Mela għal Matteo s-Sinjuri jażlu St. Benilde u issa immorru rank 198 Gianluigi Mikallef u s-Sinjuri Mikallef jgħidulna fejn jixtiequ bħala skola. Sinjura Mikallef bonġu. St. Benilde Sinjura. Grazzi il-Gianni Luigi għamilnieh fuq St. Benilde's u issa immorru għas-Sinjuri Ignatov. Rank 199, il-ġenituri ta' Mattias u jgħidulna fejn jixtiequ bħala skola. Bonġu Sinjura Ignatov. Bonġu. No choice, grazzi Sinjura. Lilek ukoll. Mela issa mmorru għal rank number 200 u hemmhekk ikellmuna l-ġenituri ta' Isaac Aġus. Sinjuri Aġus jgħidulna. Bonġu Sinjura Aġus. Għal Isaac fejn tixtieq jekk jogħġbok. St. Benilde, grazzi Sinjura. Il-ġurnata tajba lilek ukoll. Bye bye, il-ġurnata tajba. Issa immorru għas-Sinjuri Vella, rank 201 u jgħidulna fejn jixtiequ skola għal Sebastien. Sinjuri Vella. Bonġu Sur Vella. St. Benilde tal-Sebastien. Grazzi Sur Vella l-ġurnata tajba. U mmorru issa għal Sinjuri De Bono u jgħidulna fejn jixtiequ jażlu għal Dale rank 202. Sinjuri De Bono. Bonġu Sinjura De Bono għal Dale St. Benilde. Grazzi Sinjura għal Dale għażlet St. Benilde Sinjura u issa immorru għas-Sinjuri Xikluna u jgħidulna għal Beppe fejn jixtiequ jażlu. Rank 203
Beppe Xikluna. Bonġu Sinjura għal Beppe fejn tixtiequ skola jekk jogħġbok. St. Beneld, grazzi Sinjura, lilek ukoll. Naddu issa għal rank 204, Spiteri Lukas, Sem Paul, u jgħidulna is-Sinjuri fejn jixtiequ jażlu għal Sem Paul. Rank 204. Rank 204. Il-ġenituri ta' Sem Paul Spiteri Lukas. Bonġu Sinjura Spiteri Lukas. Bonġu Sinjura għal Sem Paul fejn tixtiequ tażlu bħala skola jekk jogħġbok. St. Beneld għas-Sinjura, grazzi Sinjura. Il-ġurnata tajba. Bye bye. Sinjura Camilleri, bonġu. Hello Sinjura Camilleri għal Francesco fejn tixtiequ skola jekk jogħġbok. St. Beneld. Grazzi Sinjura, il-Francesco nażlulu St. Benil, grazzi Sinjura, u hekk immorru għas-Sinjuri Domenici u jgħidulna fejn jixtiequ għal Matteo. Sinjuri Domenici. Rank 206, Matteo Domenici. U s-Sinjuri Domenici jgħidulna fejn jixtiequ bħala skola. Bonġu Sinjura Domenici għal Matteo fejn tixtieq bħala skola. St. Francisco Spika, grazzi Sinjura, għal Matteo nażlu St. Francisco Spikwa. Tajjeb, mela, is-Sinjura O'Brien, bonġu, għal Ronin fejn tixtiequ skola jekk jogħġbok. No choice, grazzi Sinjura, il-ġurnata tajba, bye bye. Naddu issa Sinjuri De Giovanni. Sinjuri De Giovanni u jgħidulna fejn jixtiequ jażlu skola għal Nathan. Rank 208, De Giovanni Nathan. Grazie. Good morning, Mrs. De Giovanni. Where would you like to choose for Nathan, please?
St. Benilde's. Thanks, we listed Nathan on St. Benilde's. Good day, same to you. Naddu issa għal-rank 209, is-Sinjuri Mallija jgħidulna fejn jixtiequ jażlu skola għal Andrea. Sinjuri Mallija. Iwa, grazzi Sur Mallija, bonġu. Għal Andrea fejn tixtiequ skola jekk jogħġbok? No choice. Grazzi Sinjur. Grazzi. Bye bye. Is-Sinjuri Farrugia, rank 210. Bonġu Sinjuri Farrugia. Għal Ġan fejn tixtiequ skola jekk jogħġbok? St. Francis imsida. Grazzi Sinjura. Għal Ġan għażlu St. Francis imsida. Immorru issa s-Sinjuri Japab, rank 211, u jgħidulna fejn jixtiequ għal Matteo. Matteo Japab, rank 211. Sinjura Pap, bonġu. Fejn tixtiequ għal Matteo? Għal Matteo jixtiequ St. Benilde's, is-Sinjuri Japab. Grazzi, ktibni fuq St. Benilde's, Sinjura. U issa mmorru għas-Sinjuri Barbuto u jgħidulna fejn jixtiequ. Sinjura Barbuto, bonġu. Għal Joey fejn tixtiequ kjoġbok. St. Benilde għal Joey, grazzi Sinjura. U issa lilek ukoll immorru għal Nikki Patch, rank 213. Is-Sinjuri Patch jgħidulna fejn sejjer Nikki. Bonġu Sinjura Patch. Għal Nikki fejn tixtiequ skola jekk jogħġbok. St. Benilde għal Nikki. Grazzi Sinjura. U issa il-ġurnata tajba ta' Sinjura. Issa mmorru għal Sinjuri Camilleri. Grazzi Sinjura Camilleri. Bonġu għal Henry fejn tixtiequ skola jekk jogħġbok. St. Benilde. Grazzi Sinjura, l-ġurnata tajba lilek ukoll. Mela għal Henry is-Sinjura għażlet is-St. Benilde's u hekk għalaqna skola oħra u allura nitlob ir-reġija ħallituna l-ismijiet ta' l-istudenti li jażlu din l-iskola. Baldacchino Mason, Hillary George Henry, Bellizzi Jake Michael, Xiberras Dean, Willie Kane, Mifsud Nikolaj, Rapa Jax, Ellul Logan Blake, Spiteri Zammit Nathan, Darwish Adam, Robinson Liam, Borch Alex, Bazin Harry, Kakiyan Andrew Luke, Kassar Kai, Portelli James, Barbaro Sant Sky Douglas, Pulicino Francesco, Bartolo Parnis Beppe, Sherry Francesco, Spiteri Tyler, Caruana Alex, Bajada Liam, Greg Jake, Attart Andrea, Fenek Zek, Kaskun William, Spiteri Greg, Camilleri Nate, Deguara Nicholas,
Stanjon Jacks, Borg Emerson, Mikali Francesco, Spiteri Willits Lenny, Camilleri Matteo, Casingena Cole, Lepre Matteo, Mikallef Gianluigi, Agius Isaac, Vella Sebastian, Debono Dale, Cicluna Beppe, Spiteri Lucas Sem Paul, Camilleri Francesco, De Giovanni Nathan, Apap Matteo, Barbuto Joy, Paċ Niki, Camilleri Henry. U ngħaddu issa għal rank number 215. Bonġu Sinjura Gambin, għal Luka fejn tixtiequ, please. St. Francis Imsida, grazzi Sinjura. Grazzi lilek ukoll Sinjura. Issa ngħaddu għas-Sinjuri Karwana, rank 216. U jgħidulna fejn jixtiequ għal Aiden. Bonġu Sur Karwana, għal Aiden fejn tixtieq jekk jogħġbok. St. Francis Kospikwa, grazzi Sinjur, lilek ukoll il-ġurnata tajba. Mela, issa ngħaddu għal rank 217, Farrugia Massimiliano. Farrugia Massimiliano, rank 217. Bonġu Sinjura Farrugia, għal Massimiliano fejn tixtiequ skola jekk jogħġbok. St. Francis Imsida, għas-Sinjura Farrugia u Massimiliano ktibnieh fuq St. Francis Imsida, grazzi Sinjura, il-ġurnata tajba. Bye bye. Issa mmorru għas-Sinjura Dimek, bonġu Sinjura Dimek, fejn tixtiequ b'skola għal Luka, please. Mela, il-Luka ktibnieh fuq St. Francis Imsida, tajjeb Sinjura, grazzi. Lilek ukoll il-ġurnata tajba. Ciao ciao. Issa immorru għas-Sinjuri Mikallef number 219 u jgħidulna fejn ser jażlu għal Thomas. Sinjuri Mikallef. Iva. Iva. Mela qegħdin naqabduna mal-ġenituri ta' Thomas Mikallef. Rank 219. Bonġu Sinjura Mikallef, bonġu. Għal Thomas fejn tixtiequ skola jekk jogħġbok? St. Francis Imsida, grazzi Sinjura, lilek ukoll, ġurnata tajba. U hekk ngħaddu għal rank 220. Suraġuż, bonġu. U fejn ħatażel għat-tifel jekk jogħġbok, Sinjur? St. Francis Imsida. Grazzi Sinjur. U ngħaddu il-ġurnata tajba Sinjur. Ngħaddu issa għal Sinjuri Grek, rank 221, u jgħidulna fejn jixtiequ għal Matteo. Sinjuri Grek. Sinjura Grek, bonġu. St. Francis Kospikwa għas-Sinjura u Matteo ktibnieh fuq St. Francis Kospikwa u hekk grazzi Sinjura l-ġurnata tajba. Bye bye.
U hekk ngħaddu Sinjura Paris, bonġu. Bonġu. Għal Luigi. No choice għal Luigi, Sinjura, grazzi. Il-ġurnata tajba, Sinjura. God bless, bye bye. Mela jekk, Sinjuri, wasalna fl-aħħar tal-għażliet tal-iskejjel tal-lum. Issa nsejħu lil dawk li kienu qegħdin jgħinuna biex iċemplu lilkom u inselmulkom u nirringrazzjawkom għal din il-ġurnata. Sinjuri, nirringrazzjawkom li għajtu magħna din it-trasmissjoni. Maratona ta' ismijiet, maratona ta' rank numbers. Nixtieq nirringrazzja il-nies li għaw magħna illi bis-saħħa tagħhom stajna nagħmlu din it-trasmissjoni. Għandi l-Father Mark illum kien qiegħed jirreplace l-Father Charles għax indispost Father Charles. Nirringrazzjah Father Mark għax dejjem ta' spalla li nistriħu fuqu. Il-notar Dr. Robert Aquilina li kun dejjem magħna waqt il-polot u reġistrazzjoni tal-Iskejjel tal-Knisja. Fuq il-mejda taħdej il-notar għandna l-Sinjura Amelia Kalleja li kienet qiegħda tniżżel Skola u l-ismijiet ta' tfal fejn irreġistrajtuhom fl-Iskejjel intom. Fuq il-computer timputja kellna il-Misrajna il-Masri li wkoll tiġi tgħinna meta jkollna bżonn waqt il-polos u reġistrazzjonijiet. Mill-uffiċċju ta' Dħul għandi l-Miss Annalise Vella illi flimkien miegħi u mas-Sinjura Diane Merċieqa immexxu l-uffiċċju ta' Dħul. Tisimgħuna meta iċċemplulna jew nibatulkom emails min-naħa tagħna. Nirringrazzja tax-xogħol siewi tagħha u bla wafqien min-naħa tagħha wkoll. Ġew jgħinuna illum għandna is-Sinjorina Josephine Tabone u l-Sinjorina Evelyn Fenek li ġew jgħinuna fin-nuqqas ta' kollegi oħra li ma setgħux ikunu magħna. Nirringrazzja wkoll it-tim tal-WeMedia li reġgħu ospitawna fl-istudjum tagħhom, in-nies min-naħa ta' segretarjat u n-nies min-naħa tal-Kurja tal-Arċisqof li jtuna l-għajnuna tagħhom meta nitolbu ilhom. Nirringrazzjawkom issa fil-jiem li ġejjin tirċievu by email ir-reġistrazzjoni jekk għażiltu skola fiha ikolkom ukoll il-waiting list, dawk li jagħmlu no choice jirċievu biss il-waiting list. Grazzi u nawguralkom il-ġurnata tajba.